Konfermat it-tielet vittma f'temp ta' 4 ijiem, anzjan ieħor f'pajjiżna miet kaġun tal-coronavirus. Fi stqarrija maħruġa mill-Ministeru tas-Saħħa intqal li l-vittma kellu 89 sena u li tilef ħajtu wara li kien pożittiv bil-COVID-19. L-anzjan kien iddaħħal l-isptar Mater Dei fit-23 ta' Awwissu minħabba kundizzjonijiet ta' saħħa varji fejn sarulu swabs għal COVID-19 li rriżultaw fin-negattiv. Madankollu l-anzjan xorta ngħata kura f'iżolament fl-isptar Mater Dei minħabba li kien ġie f'kuntatt ma' persuna pożittiva waqt li kien fil-komunità. Ir-raġel kien ġie liċenzjat mill-isptar Mater Dei it-tnejn filgħodu mingħajr l-ebda sintomi u ntbagħat lura d-dar. Il-qagħda tiegħu iżda ddeterjorat b'mod rapidu u reġa' ddaħħal fl-emerġenza fejn ġie kkonfermat pożittiv għal COVID-19. Huwa miet fl-isptar Mater Dei aktar kmieni matul il-jum. Intant fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna rreġistra 26 każ ġdid ta' COVID-19 u fiequ 53 persuna. Filwaqt li dawn il-każi l-ġodda għadhom qed jiġu investigati, mill-każi ta' 4 persuni huma qraba ta' każi pożittivi li diġà kienu konfermati, każ ħadan il-virus minn fuq il-post tax-xogħol, 2 każi ttieħdu waqt attivitajiet soċjali u xejn anqas minn 14 każ kienu sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn ħadu l-virus. Fl-aħħar sigħat rajna li n-numru ta' swab test naqas minn dak li konna naraw fl-aħħar jiem, hekk kif l-ammont niżel taħt l-2000. L-ammont ta' każijiet totali mis-7 ta' Marzu l-hawn huwa ta' 2046 għalkemm il-Gvern qed jibqa' jaħbi n-numri tal-immigranti minn dan it-total. In-numri qed jinħbew ukoll mill-midja tal-Partit Laburista li mhix xandar xejn dwar is-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna. Il-każi attivi bħalissa huma 536 fil-waqt li dawk li fiequ mill-coronavirus jammontaw għal 1497. Intant issa li bdew l-eżamijiet tal-O-level u l-A-levels, diversi ġenituri u studenti li tkellmu ma' Net News stqarrew biża' dwar kif qed tkun is-sitwazzjoni qabel kull eżami tal-Medsek, eżamijiet li bdew nhar is-Sibt li għadda. It-tnejn filgħaxija kien imiss l-eżami intermedju tal-Ingliż fejn min ritratti li rċieva dan l-istazzjon jidher ċar li d-distanza soċjali barra mill-iskejjel bħal donnu ntessi tal-kollox, filwaqt li xi wħud mill-istudenti lanqas biss kienu lebsin maskra.